Il-proklama li permezz tagħha ngħatat l-aħbar li Malta kienet ser tingħata l-George Cross ħarġet 73 sena ilu, propju fil-15 ta' April tal-1942. Dakinhar ir-Re George VI tal-Ingilterra ħass li kellu jonora lil Malta b'dan is-salib sabiex jirrikonoxxi l-qlubija tal-poplu Malti tul it-Tieni Gwerra Dinjija. Ftit wara, is-salib tal-George Cross tpoġġa fuq il-bandiera nazzjonali Maltija bilan li jibqa' jfakkar l-impenn ta' missirijietna, deċiżjoni li għadha tqanqal xi ftit tal-kontroversja sal-lum. Il-midalji uffiċjali tal-George Cross kienet ippreżentata fit-13 ta' Settembru tal-istess sena fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. It-tlieta filgħaxija saret ċerimonja fl-istess pjazza illi fakret il-jum illi fih pajjiżna rċieva dan is-salib mill-Gvernatur tar-Re George VI. Permezz ta' rikostruzzjoni, il-pubbliku preżenti seta' jifhem minn xi xaddit Malta f'dak iż-żmien. Il-biża' mill-attakki tal-għadu, in-nuqqas tal-ikel u l-mart fost l-oħrajn. Fuq il-faċċata tal-Palazz tal-President intwerew ukoll xenarji tal-gwerra, dan flimkien ma' dokumentarju li ta' rendikont tal-avvenimenti kollha li seħħew dak iż-żmien f'Malta. Spikkaw is-sem tas-soldati u l-banda tal-Forzi Armati ta' Malta, kif ukoll tal-banda tal-Pulizija li daqqet l-innu Malti flimkien ma' ta' siltiet oħra. Ma naqsux id-diversi messaġġi pożittivi dwar pajjiżna minn fom bosta personaġġi, fosthom l-eks Prim Ministru Ingliż Winston Churchill. Filwaqt li l-emozzjonijiet tal-poplu Malti kienu espressi wkoll fil-qari ta' poeżiji li Dunkarm kiteb dwar Malta. Waqt din iċ-ċerimonja tpoġġew kuruni quddiem il-plakka kommemorattiva fuq il-faċċata tal-Palazz tal-President mill-Kumitat u l-President tal-Assoċjazzjoni tal-George Cross f'Malta.